Din Marisa. Dan it-tifel tagħha Aiden. Aiden kellu sena 10 xhur meta ġi għalunna li għandu tumor. Meta tkun skoprejt li t-tifel għandu tumor inti għalik taħseb li d-dinja spiċċat. Aiden jistaqsija kemm tħobbu. Ta' kull jom xin jgħidli, inti kemm tħobbni mamma, ngħidlu ħafna, anke jien ta' nħobbok ħafna. 50 jiem kellhom jitilgħu b'Aiden l-Ingilterra. Aiden għadda minn 13 l-operazzjoni. Aiden fiq mill-kanċer. Ix-xewqa tiegħi jew li Aiden jibqa' mfejja u jibda jimxi issa l-importanti u jibqa' mfejja għal ħajtu u jkompli ħajja normali kif nixtiequ. Tamur l-iskola, nara l-tfal jiġru. U tiegħi raħmix ġej, irti somma xoħati u zomma l-ħajt. Dik narattini ġew. Is-sena l-oħra, inti ċempilt biex tgħin lil Aiden. U hawn hu, Aiden, sena wara, telaq jimxi. Bħalma għejnt il-Aiden ċempel biex tgħin tfal oħra bħalu.